Mas-salarju ta' din il-ġimgħa l-edukaturi se jibdew igawdu minnu fih mill-pakkett finanzjarju tal-ftehim settorjali l-ġdid li ġie ffirmat bi qbil bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Union tal-Għalliema l-MUT ix-xahar li għadda. Il-ftehim li jinkludi titjib qawwi fi dħul u l-kundizzjonijiet tal-edukaturi li jaħdmu fl-iskejjel pubbliċi tal-Knisja u l-LSIs fl-iskejjel indipendenti huwa riflessjoni tal-weda tal-Gvern li l-ħaddiema f'dan is-settur kruċjali għandu jkollhom titjib sinifikanti fil-kundizzjonijiet tagħhom. B'hekk illum l-edukaturi qed igawdu mill-aħjar kundizzjonijiet li qatt kellhom. Ma dan is-salarju daw kollha li jaqgħu taħt dan il-ftehim se jieħdu pagament ta' darba li ammonta għal 1000 euro. L-għalliema li jaqdu żmirijiet tagħhom fis-settur tal-primarja se jieħdu l-allowance ta' 1000 euro fis-sena b'effett lura mill-ewwel ta' Jannar tas-sena l-oħra u prorata għal din is-sena wara din l-allowance tibda tingħata fix-xahar. Ma dan is-salarju se jingħataw ukoll il-First Aider Allowance, l-Special Education Program Allowance u x-Shared Allowance. Dan fil-waqt li l-edukaturi full-time tal-kulleġġ Mikil Anton Vassalli ukoll ser jirċievu 1000 euro. Stqarrija mill-Ministeru għall-Edukazzjoni qalet li mal-paga ta' din il-ġimgħa l-edukaturi se jkollhom inkluż ukoll informazzjoni li tispjega t-tibdil fid-dettall u dak li qed jibbenefikaw minnu. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li dan il-ftehim settorjali mifrux fuq 5 snin se jfisser titjib qawwi fi dħul u l-kundizzjonijiet tal-edukaturi.